Id-deċiżjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li ma jirriżenjax minn deputat wara li ġarrab telfa akbar minn tal-predeċessur tiegħu waslet għal qasma akbar fil-Partit Nazzjonalista. Sostna dan l-editorjal ta' The Malt Independent li għamel analiżi tal-ewwel sena tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija fit-tmun tal-partit. Qal li mindu ħatmun bosta partitarji nazzjonalisti l-aktar dawk li kienu segwaċi ta' Daphne Caruana Galizia baqgħu maċċettawx u se tkun kważi impossibbli għalih biex jirbaħhom. Armin hekk jgħid li fost l-aktar nies li kienu voċiferi f'dan il-grupp hemm deputati tiegħu stess. Żied li l-fatt li l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil baqa' fil-Parlament kompla qarra s-sitwazzjoni. Ingħad li għalkemm ġarrab telfa akbar minn ta' Gonzi fl-2013 u wassal li l-Partit Nazzjonalista l-akbar telfa elettorali fl-istorja, Busuttil baqa' membru parlamentari u m'hemmx dubju li dan wasal għal qasma ikbar fl-istrutturi interni tal-partit. Semma li l-lapsus ta' David Casa fuq il-fosos meta sejjaħ lil kap nazzjonalista Adrian Busuttil jagħti indikazzjoni li l-preżenza ta' Busuttil fil-partit hija aktar ta' tfixkil. Ifakkar kif Delija u Busuttil spiċċaw ras ma' ras wara l-pubblikazzjoni tal-inkjesta Igrant li kixfet id-diffikultajiet tal-amministrazzjoni ta' Delija. Qal li fil-Partit Nazzjonalista saret xi ħaġa komuni li deputati jiġu assoċjati mal-fazzjoni ta' Busuttil jew ma' ta' Delija. U li sakemm ma tispiċċax din is-sitwazzjoni, l-attentat ta' Delija li jibni l-partit mill-ġdid se ssib aktar ostakli milli nies lesti biex jgħinu. L-editorjal saħaq li l-akbar inkwiet ta' Delija fl-ewwel sena kien li jikkontrolla l-inkwiet intern fil-partit. Qal li dan ħadlu ħafna mill-enerġija li kellu bżonn biex jifformula l-politika għax-xhur u snin li ġejjin, fl-istess waqt ingħad li mhux dejjem sab il-kooperazzjoni tad-deputati tiegħu. Żied jgħid li l-akbar test għal Delija se tkun l-elezzjoni ta' Mejju tas-sena d-dieħla u sostna li jekk ma jiksibx riżultat tajjeb se jerġa' jkun hemm sejħiet ġodda biex iwarrab. Qal li Delija u l-partit irdu jaħdmu biex jevitaw dan, iżda sostna li f'tal-pjetà mhux kulħadd qed jiġbed l-istess ħabel.